L-awtoritajiet Maltin instabu ħatja li naqsu milli jipproteġu l-ħaddiema tat-tarzna mill-perikli tal-asbestos. Dan f'sentenza tal-Qorti Ewropea drittijiet tal-bniedem li ddikjarat li dan sar biksur ta' dritt tal-ħajja u dritt għar-rispett tal-ħajja privata u familjari. Drittijiet li jirriżultaw mill-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem. Il-każ fil-Qorti Ewropea nfetaħ minn ħaddiema tat-tarzna ta' Malta li kienu tħallew esposti għall-asbestos jew qraba tagħhom. B'kollox kien hemm 21 ċittadin involut. Fil-qorti kien ippruvat kif fuq medda ta' snin sal-2003 kienu esposti għall-asbestos u f'ċerti każi sofrew ukoll kundizzjonijiet. F'każ minnhom ħaddiem miet kawża ta' kanċer malin. Il-qorti li kienet preseduta minn 7 mħalfin fosthom il-Malti Vincent De Gaetano fis-sentenza tagħha tkellmet dwar is-serjetà tat-teddida meta wieħed ikun espost għall-asbestos. Il-qorti qalet li l-Istat kellu jimmaniġġja riskji bħal dawn. Iżda naqas milli jieħu l-miżuri biex dawn il-ħaddiema jkunu mħarsa u marfa dwar ir-riskju għal saħħithom u għal ħajjithom. Fid-dawl ta' dan, il-Qorti Ewropea ordnat lill gvern Malti ħallas total ta' 217,000 euro bejniethom lil persuni li fetħu l-kawża, fosthom 30,000 euro lill-armla ta' ħaddiem li kien miet kawża ta' kanċer malin.